Messaġġ ta' kuraġġ li twassal mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek waqt attività soċjali li tellet mill-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali l-ħamis filgħodu. Flimkien mal-kamp tal-Partit Nazzjonalista naqgħet ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Meta indirizza lil dawk preżenti, Bernard Grek tkellem dwar il-mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament fejn qal li l-loli tal-ħajja qed taffettwa lil kulħadd, mod speċjali dawk l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà. U kien għalhekk li ħass ħtieġa l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna tindirizza din il-kriżi illum qabel għada. U għafakkar li għandna gvern mitluf quddiem din is-sitwazzjoni tal-bikki li l-poplu Maltu Għawċi qed jgħix ta' kuljum fil-waqt li Robert Abelo biss interessat fih innifsu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wassal appell biex l-ebda persuna ma taqta' qalba li grazzi għal perseveranza tal-Partit Nazzjonalista pajjiżna miexi lejn it-triq it-tajba. Dan kif iktar nies qed jagħtu l-fiduċja tagħhom lill-Partit Nazzjonalista biex imexxi lil pajjiżna.